Tliet ġimgħat wara li d-divorzju f'pajjiżna sar legali dalgħodu fil-qorti quddiem l-imħallef Abigail Lofaro saret l-ewwel seduta tal-ewwel każ tad-divorzju. F'din l-ewwel seduta mhux biss instema l-ewwel każ iżda nqata' wkoll. Il-koppja li ngħatat id-divorzju llum kienet ilha separata biżżejjed snin sabiex tkun eliġibbli għad-divorzju. Fil-jiem li ġej mistenni jinstemaw aktar każijiet ta' divorzju ta' koppji li diġà kisbu s-separazzjoni. Id-divorzju f'pajjiżna sar legali mill-ewwel ta' Ottubru li għadda wara li 53% tal-Maltin ivvotaw favur l-introduzzjoni tad-divorzju f'referendum illi sar f'Mejju li għadda. Min tarif moti fil-Parlament mill-Ministru Carmel Sur Bonnici għal domanda parlamentari tad-Deputat Laburista Owen Bonnici jirriżulta li l-qorti għandha biss 3 avukati ta' tfal il-kol part-time. Mill-bidu ta' din is-sena sal-lum dawn it-3 avukati raw 29 każ. Dwar dan l-ammont ta' avukati, il-kelliema l-familja tfal u persuni b'diżabilità Justin Caruana qalet li waqt li l-introduzzjoni tal-figura tal-avukat ta' tfal kien pass il qoddiemu pożittiv, dan ir-riżulta li mhuwiex biżżejjed sabiex jiggarantixxi li tfal iwasslu l-vuċi tagħhom. Il-Partit Laburista jtenni li d-drittijiet ta' tfal fuq il-karta mhux biżżejjed. L-awtoritajiet Libjani qegħdin jippjanaw li jidfnu lil Muammar Gaddafi f'post sigriet li ma' difna mistennija ssir fis-sigħat li ġejjin wara li nqatel il-katavru ta' Gaddafi ittieħed lejn Miżrata. Dan fl-aħħar żviluppi n-NATO qalet li se tiddikjara t-tmiem tal-operazzjonijiet tagħha fil-Libja. Il-President tal-Venezuela Hugo Chavez li huwa alleat u ħabib kbir ta' Gaddafi ikkundanna il-qtil ta' Muammar Gaddafi. Il-ħamis filgħaxija tlaqqa l-Kunsill Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonista bil-għani li jiddiskuti l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li qiegħda titlob għar-riżenja tal-Ministru Austin Gatt. B'kollox il-laqgħa damet madwar siegħa u nofs. Mistoqsija għadux tal-istess opinjoni Franco De Bono ikkonferma illi huwa se jastieni fuq din il-mozzjoni. Iżda skont il-Prim Ministru riforma fit-trasport pubbliku ma tantx kienet diskussa, qal illi se ssir preżentazzjoni mill-Ministru Austin Gatt nhar it-Tnejn li ġej. Il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar it-trasport pubbliku se tkun diskussa fil-Parlament nhar il-ġimgħa 4 ta' Novembru. Fl-awtorità tax-Xandir saru żewġ laqgħat sabiex ikunu diskussi l-punti mqajma mill-kelliem ewlieni Laburista Gino Kawki dwar l-iżbilanċ fix-Xandir Nazzjonali u dwar in-nuqqas ta' imparzjalità fi programmi ta' ġrajiet korrenti tal-Ubondi. L-awtorità qalet li talbet lil PBS biex jindika jekk ittieħdietx azzjoni fir-rigward tal-Ubondi wara dak li ddikjara l-Partit Laburista. Talbet biex il-PBS jindika jekk hux qed jieħu azzjoni u x'miżuri qegħdin jittieħdu biex nuqqasijiet bħal dawn ma jirrepetux ruhom. Bit-tweġiba għal dan il-PBS qal li kull programm imxandar minnu jkunu konformi mal-liġi u li minn żmien għal żmien toħroġ linji gwida għall preżentaturi. Dalgħodu delegazzjoni tal-Partit Laburista mexxija mill-mexxej Laburista Joseph Muscat żaret il-fabbrika tal-Malta Dairy Products fil-Ħamrun. Matul din iż-żjara Joseph Muscat iltaqa' mal-ħaddiema u l-management ta' din il-kumpanija. Il-mexxej Laburista tkellem dwar il-prodott frisk Malti li huwa ta' kwalità għoli ħafna u talab lill-awtoritajiet u lill-Gvern sabiex jipproteġi l-prodott Malti u anke dwar diskussjonijiet dwar il-politika agrikola tal-Unjoni Ewropea għaż-żmien li ġej. Preżenti kien hemm il-kelliem Laburista Anthony Agius De Celis. Il-temp għal kumplament tal-jum mistenni jkun ftit jew imsaħħab il-viżibilità tajba, ir-riħ ħafif minn nofsinhar għaxlok li jsir ftit li xejn. Il-baħar ħafif bl-impatt ikun ftit li xejn. L-ogħla temperatura 24 grad Celsius, l-inqas 18 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 4.